Daqskemm irridu ninvestu fl-edukazzjoni formali, irridu ninvestu fl-edukazzjoni informali u l-Gvern se jibqa' jieħu l-passi biex it-tfal kollha ikunu f'pożizzjoni li jiżviluppaw il-ħiliet kollha tagħhom. Dan kien il-messaġġ tal-Prim Ministru Robert Abela waqt żjara f'Theatre Lab Malta f'Ħażebbuġ, ċentru li joffri diversi workshops ta' drama fosthom l-itfal. Il-Prim Ministru fisser li bil-garanzija għat-tfal li qed tiġi implementata, il-Gvern irid jara li l-ulied kollha ikollhom l-istess opportunitajiet u qal l-investiment fis-settur artistiku u wieħed mill-għodda biex it-tfal jesprimu ruhom aħjar u jiżviluppaw it-talenti tagħhom. Dr. Abela iltaqa' mal-artisti u mal-għalliema fis-settur tal-arti performattiva iżda anke ma' bosta tfal saħaq li se jibqgħu jissaħħu inċentivi li jtejbu l-kwalità tal-ħajja għall-familji u l-aċċess għal dawn l-attivitajiet. Nagħlmuhom ukoll jemmnu fihom infushom għax ħafna jgħidulek għax jiena ma nafx għax ma nafx bil-mod il-mod. Hawnhekk ma tiżbaljax, hawnhekk tara u timraħ x'tista' tagħti inti u niftħulhom it-talenti li għandhom huma. Il-Prim Ministru nnota miżura tal-budget fejn ġenituri ħaddiema li jibgħatu lil uliedhom għal attivitajiet ekstrakurrikulari se jibdew jaraw żieda fil-kreditu tat-taxxa li se jitla' minn €100 għal €300. Hawnhekk il-Prim Ministru seta' jarraf ix-xogħol li jsir mal-istudenti li bit-taħriġ li jirċievu mhux biss itejbu l-ħiliet artistiċi tagħhom iżda irabbu iżjed sens ta' fiduċja fihom infushom u jitalmu jaħdmu aktar fi grupp u għaffaħħar ħidmet ċentri artistiċi ta' dan it-tip li tikomplu anke jagħtu spinta lis-settur kulturali u artistiku, kontribut ieħor importanti għall-ekonomija ta' pajjiżna. Jakkumpanjaw lill-Prim Ministru din iż-żjara kien hemm id-deputati tal-Gvern Katja De Giovanni u Amanda Spiteri Grek.